Il-maġġoranza taż-żgħażagħ Maltin huma kuntenti bl-edukazzjoni, ix-xogħol u l-istil ta' ħajja li jgħixu. Dan jirriżulta minn stħarriġ li għamlet l-Aġenzija Żgħażagħ flimkien ma' grupp ta' żgħażagħ u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Din ir-riċerka ġiet ippreżentata lis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima fil-Jum Internazzjonali taż-Żgħażagħ. F'Malta hawn 98,000 persuna li għandhom l-età bejn is-16 u 30 sena. 78% tal-parteċipanti iwrew sodisfazzjon dwar l-opportunitajiet edukattivi li għandhom. 65% qalu li huma sodisfatti bl-opportunitajiet ta' xogħol disponibbli għalihom. Filwaqt li l-maġġoranza wieġbu li l-edukazzjoni qed tippreparahom sew għat-tranzizzjoni bejn il-bank tal-iskola u l-post tax-xogħol. 74% wieġbu li huma sodisfatti jew sodisfatti ħafna filwaqt li 3% biss wieġbu fin-negattiv. Kważi 93% qalu li jaraw li hija importanti jew importanti ħafna li żgħażagħ ikunu attivi fil-komunità. Għalkemm 22% biss tal-parteċipanti wieġbu li jagħmlu xogħol volontarju ma' xi organizzazzjoni. One News tkellem ma' Chiara Vassallo, żagħżugħa li kienet parti mill-proġetti. Punt importanti li ħareġ huwa li nifhmu li iż-żmien taż-żożija huwa żmien transitorja, allura l-mod kif għandna naffaċċjaw dawn id-diffikultajiet huwa b'mod differenti iktar minn li meta nkunu qed naffaċċjaw diffikultajiet ta' xi gruppi oħrajn. Waqt il-preżentazzjoni tar-riċerka li saret it-tnejn filgħodu fil-bini tal-Aġenzija Żgħażagħ f'Santa Venera, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima temm jgħid li pajjiżna għandu jneħħi d-distinzjoni bejn edukazzjoni formali u informali. U minflok tinħoloq distinzjoni bejn edukazzjoni tajba u ħażina. Dan sabiex tiżdied l-importanza lejn l-iżvilupp tal-bniedem u l-edukazzjoni ssir aktar rilevanti, ekwa u inklusiva għaż-żgħażagħ kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.